Studenti fl-istitut tal-istudji turistiċi ingħataw togħma ta' x'karriri hemm jistennewhom ġala darba jtemmu l-istudji tagħhom b'suċċess. Rappreżentanti minn 29 kumpanija fl-industrija tal-ivvjaġġar, l-ospitalità u t-turiżmu ħadu sehem f'jum l-Industrija li għal sena oħra ittella fil-kampus tal-ITS f'Ħal Luqa. Il-kamp eżekuttiv tal-ITS, is-Sur Pier Fenek, spjega li dan il-jum għaqad l-industrija turistika tal-lum mal-ħaddiema ta' għada. Ikollhom l-opportunità illi jiltaqgħu mal-industrija, jitkellmu, jaraw x'opportunitajiet hemm u ideally jibdew anke minn l-ewwel sena, saħansitra mill-ewwel sena biex jibdew jaħdmu u dak li jkun qed jitgħallmu u jipprattikaw hawnhekk jesperjenzaw fl-industrija. Rappreżentanti ta' kumpaniji li tkellimna magħhom spjegaw xi kwalitajiet ifittxu fl-istudenti interessati f'karriera f'dan il-qasam. Aċċana biex jitgħallmu b'attitudni tajba u jħarsu l-qudiem li għadha pitada jilħu iktar fil-karriera tagħhom. L-interess fl-industrija u li jifmu li l-industrija hija industrija sabiħa, hija l-industrija b'ħafna opportunitajiet. Nies li jħobbu jkunu ma' nies minn kulturi differenti għax aħna naraw nies minn pajjiżi diversi. U ovvjament għandna bżonn ukoll ħilijiet tekniċi. Matul il-jum l-istudenti setgħu mhux biss isiru jafu l-karriri disponibbli wara li jgradwaw, iżda anki ġew offruti prova ta' xogħol ma' kumpaniji fl-industrija bħala parti mill-kors tagħhom. Bl-istudenti jesprimu sodisfazzjon għal dan. Ma titħolx kompletament blind kif ngħidu, tkun taf diġà kif jaħdem l-affarijiet hemmhekk. Hija ħafna sabiħa li tiltaqa' ma' ħafna nies differenti għax fl-aħħar mill-aħħar dejjem titgħallem affarijiet ġodda. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Lukandira u ristoranti Andrew Ġus Muscat tkellem dwar il-bżonn ta' riżors uman ikbar fil-kuntest ta' industrija turistika li qed tesperjenza tkabbir bla preċedent. Għal-aħħar snin l-industrija kibret u allura l-bżonn li ninvestu iktar fiż-żgħażagħ tagħna. Aħna bħala settur, bħala employers, nissapportjaw inizjattivi bħal daw għaliex kull min jibda jistudja u dan naraw anke mill-ITS, mill-ewwel sena jkun hemm opportunitajiet anki ta' xogħol u ta' taħriġ għalihom. Tul il-jum kien hemm preżenti wkoll numru ta' guidance teachers minn skiel sekondarji biex huma wkoll jieħdu togħma tal-opportunitajiet fl-industrija għal benefiċċji ta' studenti interessati li bħalissa jinsabu fl-edukazzjoni sekondarja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.